Żviluppi li kien hemm fl-aħħar jiem dwar id-dħul ta' studenti ġodda fil-kors tal-għalliema fl-Università ta' Malta jistgħu jolqtu ħażin ħafna lil numru ta' studenti li kienu qed jippjanaw li mix-xahar id-dieħel jibdew jattendu għal dan il-kors. One News huwa infurmat li d-dħul ta' studenti ġodda għal kors tal-għalliema se jkun qed jitnaqqas b'mod qawwi. L-argument li qed isir biex ikun ġustifikat dan il-pass huwa li l-Fakultà tal-Edukazzjoni ma tistax taċċetta studenti li imbagħad ma tkunx tista' tpoġġihom fl-iskejjel għat-teaching practice u dan għaliex ma jkunx hemm postijiet għalihom. Huwa mifhum li d-Direttorat tal-Edukazzjoni jaqbel ma' din il-pożizzjoni. Għalhekk wara li l-iskejjel iddikjaraw kemm se jkunu jistgħu jieħdu studenti għat-teaching practice f'kull suġġett, se jsir capping u l-istudenti se jintgħażlu skont il-kwalifiki akademiċi tagħhom u permezz ta' interview. Dan se jwassal biex ħafna studenti se jitħallew barra għaliex dan il-capping ser jiġi introdott fis-suġġetti kollha. L-istudenti ma kinux konxi li kien se jkun qed jittieħed pass bħal dan u għalhekk ma applikawx għal alternattivi oħra bħala t-tieni għażla tagħhom. Bil-konsegwenza illi issa qed jiffaċċjaw il-possibilità li jibqgħu barra mill-università għal sena sħiħa. Qed jitqajmu mistoqsijiet dwar għaliex kollox tħalla sa lejn li ser tiftaħ is-sena akademika. Ir-raġuni li qed tingħata hija li l-iskejjel damu ma ddikjaraw kemm jistgħu jieħdu studenti għat-teaching practice.